B'investiment ta' 10 miljon euro beda xol fuq il-bini ta' skola primarja ġdida fil-Rabat d'esh, it tnejn fil-ħodu edet l ewwel ġebla ta' din l-skola li mistennija til-qafija madwar 650 tifel u tifla. Għal dan l-avveniment kienem fost uħrajn il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici, flimkien ma l-Ministru għall-Awdex Klint Kamilleri, din l-iskola ħajkolla daqs -da ta' madwar 8000 metru kwadru, bi 3000 metru kwadru minnom sejkunu ta' spazju għall-sport u rekreazzjoni ta' tfal. Barra minn din l-iskola ħajkolla 16 il-klassi għasnin tal-edukazzjoni primarja u 10 klassijiet għal kindergarden L-iskola ġdida ħajkolla klassijiet għal-sujġetti speċifiċi fostom it talim ta' xienza, ta' teknologija, tal-informatika, id-drama u l-arti. Il-prinċipal tal-kolleċ, dr. Denis Mifsut, għalet li din l-iskola l-ġdida setkum mamra bik mamar li xirq l-ħaddima, semmetu koll sala ġdida istqarret li l-binja tal-iskola se ta' tispinta l-ambjent edukattiv tal-iskola. Il-Ministru Ombonici stqar li l-Gvern sema l-edukaturi u ħassil il-bżon li timbena din l-iskola ġdida fawdex pala parti mill-isfond ta' investiment akbar li jgħet jgħam l-Gvern fl-iskejjel tal-Istat. Naraw il-bini ta' skola ġdida primarja fil-Rabat Għawdex li hu post skola li mibnija għal iktar minn 150 sena u għat naraw u koll il rinnovament il-modernizzar tal-skola medja fil rabba Għawdex. Minna ħati il-Ministru għal Għawdex Klint Kamilleri stqar li dhan il-proġett uwa differenti minn dak ta' infrastruttura jubbini ta' triq. Tana liġ dhan il-proġett uwa purament għat falawċin użitjajtu koll li din l-iskola ħatkun akkumpanjata minn ċentru akwatiku sportif u dan ħajkun l ewwel wieħed ta' xorta tijaw. nibnu skola ġdida, skola primarja inklus, Child care Center ġdid u refurbishment totali tal-Middle School.